Żewġ maġistrati ġodda ħadu l-ġurament tal-ħatra l-erba' filgħaxija fil-Palazz tal-President fil-Belt f'ċerimonja li tmexxiet mill-President Miriam Spiteri de Bono. Il-maġistrati l-ġodda huma Dr. Tanja Sammut u Dr. Monika Borġgalja. Il-membri tal-ġudikatura huma kruċjali f'kull demokrazija. Iridu jaqdu d-dmirijiet tagħhom b'responsabilità huma dawk illi jinterpretaw huma dawk li jinforzaw il-liġijiet ta' Malta u dan għandu jsir b'responsabilità, b'serjetà u b'effiċenza kbira. Mill-esperjenza tiegħi speċjalment 14-il sena bħala avukat ta' tfal, naf kemm il-proċess ibatu bih ukoll uliedna. Tfal tagħna tas-soċjetà tagħna. U allura inwiegħed u nipprometti illi kemm jista' jkun din id-dbatija, speċjalment li tfal u lil familjari ta' kull min ħankun qiegħda nippresjedi ikollhom inqas dbatija. Fit-tmiem iċ-ċerimonja tal-ħatra l-President Spiteri de Bono ferħet li żewġ maġistrati l-ġodda li mal-Bank tal-Ġudikatura u għalhekk bdew jiffurmaw parti mill-organu ġudizzjarju wieħed mit-tliet organi tal-Istat. Spjegat li huma għandhom funzjoni importanti dik li sostnu s-saltna ta' dritt hawnhekk ħeġġithom biex jieħdu b'serjetà żewġ ġuramenti. Il-President enfasizzat l-imparzjalità li żomm lilhom oġġettivi il fuq mill-partijiet u wkoll il fuq minn influenzi oħra li jkun responsabbli. Sostniet li l-onestà hija dejjem element importanti għaliex il-bnedmin mhux perfetti u kull wieħed u waħda minnha huwa suġġett għal żball. Iżda saħqet illi jkun hemm differenza bejn żball ġenwin u żball li jkun malin. Dak li jien ngħidilhom rules of conduct.